Marit lebda tgħaddi mill-istess dulur illi għaddejja minnu jien għal dawn l-aħħar 5 xhur. Irridu illi tinfetaħ inkjesta pubblika sabiex kull traċedja simili tiġi evitata akkosta kollox. Hija din il-karba ta' Isabel Bonnici Jean Paul Sofia iżagħżugħ li f'Diċembru tilef ħajtu taħt 4 sulari konkos wara li binja li kienet tinbena f'Kordin ikkollassat. Iżda ġimgħa wara oħra u xahar wara l-ieħor, il-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jinjora l-karba ta' din l-omm u l-appell ta' sħab Jean Paul. L-4 Net News staqsa lill-Ministru tal-Ippjanar Stefan Zrinzo Zoppardi għalfejn qed jibqgħu jinjoraw dawn l-appelli. Bil-Ministru jinħeba wara r-retorika ta' Roberta Bela u attakka lill-Maġistrat Marcen Farrugia. L-inkjesta tingħalaq mill-aktar fis possibbli bl-aħjar mod possibbli biex min għandu jwieġeb għalhemm ilu jwieġeb. Jien fuq inkjesta pubblika però staqsejtek. Infakrek ukoll li dan huwa gvern li qed jiddeċiedi u qed jieħu l-passi biex insaħħu il-qafas regolatorju f'dan ir-rigward. Taħseb li huwa sew imma Ministru li l-unika persuna illi nġabret li dendel il-banner favur il-ġustizzja ta' Jean Paul Sofia. Net News insista għall-liema raġuni brabta ma' dan il-każ ma nġabar ħadd mill-Pulizija għajr żagħżugħ ħabib ta' Jean Paul wara li dendel banner quddiem il-Parlament isejjaħ għall-ġustizzja favur sieħbu. Ministru, l-unika persuna li nġabar brabta ma' dan il-każ kien il-ħabib ta' Jean Paul Sofia illi dendel banner. Taħseb illi din hija ġustizzja? Taħseb illi din hija ġustizzja, Ministru? X'inhu jagħmel il-Gvern brabta ma' dan il-każ? Għandek xi twieġeb dwar dan, onorevoli? Iżda, jekk il-Labor mhux jagħti każ il-karba ta' din l-omm wis anqas qiegħed jagħti każ ir-realtà illi l-familja Maltin u Għawċin qed jgħaddu minnha wara l-ħitan ta' djarhom brabta mal-għoli tal-ħajja u l-pagi. Dan kif, skont il-backbencher laburista Alex Muscat, il-Labor huwa l-partit tax-xogħol illi jsaħħaħ il-middle class. Iżda, meta mistoqsi x'inhu jagħmel fid-dawl ta' żieda qawwija fil-prezzijiet ta' oġġetti essenzjali bħal dawk tal-ħasil u l-ikel, Muscat tax jifhem li għandna nikkonslaw għax iż-żieda mhux daqs il-pija tal-Ewropa. Malta għandek l-inqas għoli ta' ħajja ġol-Ewropa kollha. Esperti sostnu li huwa minnu illi żieda f'Malta mhux daqs ta' pajjiżi Ewropej oħrajn, iżda huwa fatt ukoll illi anke l-pagi f'Malta u Għawdex huma ħafna aktar baxxi meta mqabblin ma ta' barra. Intant, fl-istess konferenza, Alex Muscat ftaħar bit-tnaqqis ta' ammont ta' persuni li nqataw mir-reġistru tax-xogħol iżda meta kien mistoqsi kemm minn dawn il-persuni tneħħew mir-reġistru tax-xogħol mingħajr ma sabu impjieg ma kienx jaf iwieġeb. Kemm huwa l-ammont ta' persuni li nqataw mir-reġistru tax-xogħol mingħajr ma sabu xogħol? Għax hemm min jinqata' mir-reġistru tax-xogħol? Nies illi tkellmu ma' dan l-istazzjon spjegaw li hemm ammont ta' persuni li tqaċċtu mir-reġistru għaliex ma jkunux attendow għal xi kors mod lilhom bħal fost oħrajn dwar is-self-esteem u kif taġixxi waqt interview tax-xogħol.